Is-somma hija ta' 240,510 euro. Nirringrazzjakom minn qalbi ta' din is-somma sabiħa. Din kienet iċ-ċifra finali tal-maratona ġbir ta' fondi li organizza l-Partit Nazzjonalista. Fondi il nġabru bris il-ħidma ma taqta' xejn li qed iwettaq il-partit ħalli jissaħħu r-riżorsi u jitwassal il-messaġġ ta' verità lil poplu Malti Wawċi kollu. Tandirizza din il-maratona l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem dwar l-importanza tal-ħidma li qed issir fl-istrutturi tal-partit bitriq il-qudiem u bil-għana ewlieni li l-poplu jkollu gvern alternattiv. Aħna qegħdin naraw li jkun hemm tiġdid kontinu, se jkun hemm u se jkompli jkun hemm tiġdid kontinu. Dalwaqt jekk Alla jrid ikollna Kunsill Ġenerali fejn anke hemmhekk se jkollna membri ġodda li se jitlu wkoll fl-eżekuttiv u se nkomplu nittrasformaw lill-partit ħalli nġedduh biex inġibuh partit ippreparat, partit aktar żagħżugħ, partit li jkollu l-esperjenza imma wkoll l-enerġija biex flimkien nkunu partit li nistgħu nkunu alternattiva għall-gvern f'dan il-pajjiż. Bernard Grech sostna kif matul it-tmexxija ta' Adrian Delija il-Partit Nazzjonalista waqqaf 14 cluster biex titfassal il-politika tal-partit u bis-sem ta' 150 persuna qed issir il-politika illi qed tixpruna diversi proposti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-bżonn li l-Isptar Monte Carmeli jingħalaq u jinfetaħ sptar ġdid li ħares kif jixraq lejn is-saħħa mentali tal-poplu Malti Wawċi filwaqt li insista il-Gvern ġdid Nazzjonalista iwettaq propju dan. Lil dawn il-persuni li għalina għandhom importanza, għalina għandhom dinjità kbira, irriduhom illi verament nkun qegħdin nagħtuhom l-aħjar attenzjoni li jixirqilhom biex jekk Alla jrid fejn huwa possibbli anki joħorġu mid-diffikultà u anki jekk Alla jrid jimxu għal ħajja aktar b'saħħitha u normali. Huwa saħaq illi l-qasam tas-saħħa mentali għandna nħarsu leh b'mod holistiku fil-waqt li rridu nedukaw ukoll lil-uliedna dwar kif fost oħrajn jarfu l-emozzjonijiet tagħhom. Bernard Grech tkellem dwar il-kawża li fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma bil-Gvern Laburista jinjora għal kollox dan is-ser sfaċċa tad-dannu taċ-ċittadini Maltin u Wawċin. Il-weda tiegħi tkompli li aħna anke lilkom mhux biss lir-residenzjali imma anke intkom kumpaniji kummerċjali, businesses żgħar li ma taħlux iktar minn 85 units se nkunu qegħdin indirizzaw il-kontijiet tagħkom, irreġistraw magħna għaliex iva Gvern Nazzjonalista jekk jingħata l-fiduċja se jkun qiegħed jirrifondi l-flus illi intkom insterqulkom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella lil Prim Ministru Robert Abela biex ma jkomplix jitlef ħin u jieħu azzjoni fil-konfront tal-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela wara li spiċċa investigat mill-Pulizija brabta ma' allegazzjonijiet li qed isiru dwaru. Minnaħa l-oħra, Bernard Grech kompla li l-ambjent huwa pilastru importanti fil-politika ta' gvern ġdid nazzjonalista filwaqt li tenna li taħt gvern immexxi minnu art qrib Ħondo ir-Rummin tinxtara u tinbidel f'Park Nazzjonali. Wasaħaq li huwa importanti ferm li nibqgħu ninvestu ħalli jitwassal il-messaġġ għand in-nies u verament ikolna paġna ġdida għal pajjiżna. Sa dan it-tant aktar kmieni matul il-maratona il-kap tal-Partit Nazzjonalista flimkien mas-sinjura tiegħu Anne Marie u wliedhom tkellmu fost oħrajn dwar il-valuri tal-familja u l-għaqda. Huma rringrazzjaw lil poplu Malti Wawċi għall-appoġġ li juruhom kemm ilhom fil-ħajja pubblika fil-waqt li esprimew l-ottimizmu tagħhom li flimkien nerġgħu nibdew ngħixu ħajja kif konna nafuha qabel il-pandemija.